Mira ewlenija tal-manifest Int Malta hija li l-konnettività bejn Malta u Għawdex se tiżdied b'25%. Ħabar dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela waqt attività politika fix-xara Għawdex. Il-Prim Ministru tkellem dwar kif fix-xhur li għaddew inkitbu 100 proposta għal Għawdex bi pjan komprensiv u dettaljat. Fil-fatt ta' elenku ċarta 10 proposti ewlenin li hemm fil-manifest elettorali Laburista li jinqasmu fi 3 aspetti: il-konnettività, l-infrastruttura u identità. Dwar il-konnettività l-Prim Ministru ħabbar kif sal-aħħar tal-leġislatura se tiżdied il-konnettività bejn Għawdex u Malta b'25%. Dan permezz ta' aktar konnessjonijiet bil-fast ferry anke minn nofsinhar ta' Malta. Mira ewlenija tal-manifest elettorali Int Malta sal-aħħar tal-leġislatura se nkunu żidna l-konnettività bejn Malta u Għawdex b'25%. Aktar konnessjonijiet bil-fast ferry, anke minn nofsinhar ta' Malta, investiment ta' 130 miljun euro f'vapuri ġodda l-Gozo Channel, inkluż is-servizz għall-merkanzija u l-bidu ta' servizz ta' air taxi bejn iż-żewġ gżejjer. Brabta ma' dan ħabbur ukoll li Gvern Laburista se jinvesti fil-Port tal-Imġar u anke Marsal Forn biex tkun ħolqa fin-netwerk ta' trasport bil-baħar. Sa dan it-tant is-servizz tal-linja on demand se jkun qed jibda f'Għawdex ukoll. Għalejkom illi se tibqgħu tużaw il-fast ferry biex tmorru għax-xogħol jew għall-istudji tagħkom se nkunu qegħdin intellaw l-iskema ta' sostenn li issa ħatitla għal 800 euro fis-sena għax għalikom ukoll aħna dan il-mezz ta' trasport irridu inħallsuh aħna ukoll. Imbagħad meta taslu l Għawdex se jkollkom l-istess trasport pubbliku bħal Malta. Għalhekk se ntelqu s-servizz tal-linja on demand ġewwa Għawdex ukoll. Għax kull Għawdeċi illi jużah meta jkun f'Malta għandu dritt sagrosant li jużah anke meta jkun qiegħed f'Għawdex. U jekk tisilfuni mandat ieħor, Għawdex se jingħata infrastruttura denja tal-mutur ekonomiku li sar u li se jkompli jsir. Il-Prim Ministru sostna wkoll li se jkun qed jitlaq l-akbar proġett ambjentali fl-istorja Għawdċija hekk kif it-tender tal-Victoria Park issa ġie allokat. Fost l-10 proposti li semmem ukoll kif kull negozju Għawdċi li jinvesti f'reskilling jew upskilling tal-ħaddiema tiegħu se jingħata qotja ta' 1000 euro għal kull ħaddiem. Il-workforce Għawdċija trid tkun lesta biex tixpruna l quddiem il-prosperità ġdida ta' ġensna. Brabta mas-saħħa f'Għawdex il-Prim Ministru qal kif l-isptar ta' Għawdex se jkun hemm spiżerija ġdida magħmra bir-robotika biex tipprepara il-kemoterapija fuq il-post. Il-Prim Ministru tkellem dwar kif din l-elezzjoni ġenerali bdiet xejn b'xejn u ħadd m'għandu jaqa' għan-nassa tal-Oppożizzjoni li hija diġà mirbuħa, hekk kif il-verità hija waħda qattela u għalhekk tenna li se jibqa' jaħdem b'saħħtu kollha biex kull min silef il-fiduċja lil Partit Laburista jerġa' jemmen fil-viżjoni tiegħu. Dr. Abela fakkar kif illum il-ġurnata hemm 5,000 aktar Għawdċi jaħdem minn qabel u għall-ewwel darba l-ekonomija Għawdċija qabżet il-biljun euro u kibret b'darbtejn ir-rata osservata fl-Ewropa. Però l-Prim Ministru aċċenna li dan mhux biżżejjed għaliex il-ħolma tiegħek hija l-proġett tagħna. Hawnhekk huwa tal-kelma li Għawdex se jkun il-mutur tal-prosperità ġdida u l-Għawdċin se jsiru l-leġendi li jkunu fasslu dan kollu. Il-Prim Ministru temm messaġġ b'saħħtu biex kull Għawdċi u Malti jingħaqad wara l-Moviment Laburista biex flimkien naħdmu għaż-żgħażagħ Għawdċin, għall-koppji Għawdċin, għall-anzjani Għawdċin u għal kull Malti Għawdċi. Dan kollu jista' jsir sakemm fit-30 ta' Mejju tivvotaw lil kandidati kollha tal-Partit Laburista. Għatuna mill-ġdid mandat biex magħkom nibqgħu immexxu lil Għawdex il-qoddim. Intom Għawdex u Għawdex intom. Int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna. Grazzi minn qalbi lilkom ilkoll. Grazie.